tħabbret il-mewt ta' Marija Tabone, mart l-ex-President Censu Tabone. Imwielda l-Belt Valletta fid-9 ta' Frar tal-1920, Marija Tabone għexet ħajja twila u mimlija li ma kienx nieqsa mis-sagrifiċċji. Marija kienet l-ikbar fost it-minuliet tal-Maġistrat Worth li kien imur iservi f'Għawdex tul ix-xhur tas-sajf. Kien propju waqt wieħed minn dawn is-sjuf, meta hi kienet għandha biss 15-il sena, li ltaqat ma' Censu Tabone. Huma tarsu fl-1939 u żżewġu sentejn wara. Miż-żewġa tabib fl-eqqel tat-tieni Gwerra Dinjija, Marija Tabone appoġġjat lil żewġa Censu Tabone fir-riċerka tiegħu fil-kura tal-għajnejn, fit-twaqqif tal-unions tat-tobba, fit-trobbija tat-tfal, kif ukoll fis-servizz tiegħu fil-politika Maltija fi żmien imqalleb ħafna u mbagħad fir-restawr tan-normalità politika. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista sellem lis-Sinjura Tabone u qal li pajjiżna tilef mara dinjituża ta' servizz fil-Kwiet. L-istqarrija komplet tgħid li Marija Tabone għenet lil żewġa f'karriera medika u politika twila li mbagħad żviluppat fi Presidenza li tat rispett u dinjità lill-ogħla kariga tal-Istat Malti. L-istqarrija temmet tgħid li l-Partit Nazzjonalista u gburi li nies bħal Marija u Censu Tabone immarkaw l-istorja tiegħu u ta' pajjiżna u tal-omor lill-familja Tabone. Marija Tabone mietet fl-età ta' 98 sena.